Fi żmien meta pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro, tant li skont il-Eurostat pajjiżna naqqas il-qatt waqt il-pandemija, fl-ewwel attività politika tiegħu bħala kap nazzjonalista ġewwa Żurriq, Bernard Grech qal li l-gvern rema lill-ħaddiema. Illum għandna gvern illi rema għal kollox lil-ħaddiem. F'diskors mimli kritika anke ġew salvati mal-100,000 impjieg permezz tal-Covid Wait Supplement u anke meta l-Kummissjoni Ewropea bassret li sentej oħra pajjiżna se jkollu l-ogħla tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea, il-kap nazzjonalista qal li tkabbir ekonomiku qed jaħdem biss għal dawk li għandhom il-flus. Però ħadmet u mxiet l-aktar għal dawk in-nies illi għandhom il-flus. Din id-dikjarazzjoni ntqalet wara li fil-budget li għadu kif tħabbar, il-Gvern reġa' żied iċ-Children's Allowance, tejjeb l-in-work benefit ta' rifużjoni tat-taxxa ogħla lil kull ħaddiem u żied għal darba oħra l-pensjonijiet. Ġewwa Żurriq, Bernard Grech semma lil Roberta Mezzola u qal kif pajjiżna huwa tal-Makku. Minkejja li ġejja f'pajjiż tal-Makku. F'parti sostanzjali mid-diskors tiegħu, Bernard Grech għamel diversi tislijiet fosthom lil Lewis Gallia li l-predeċessur tiegħu Adrian Delija għamlu bħala uffiċjal fil-partit fejn imbagħad wasal li ħadda kontra Delija sabiex itella lil Bernard Grech bħala kap nazzjonalista. Nixtieq insellem lil Helen D'Amato, lil Nino Zammit, lil Lewis Gallia. Bernard Grech sellem ukoll lil Marlin Farrugia li fl-aħħar elezzjoni ġenerali kienet parti minn dik imsejħa bħala koalizzjoni tal-konfużjoni mal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Nsellem il-Shirley Kawki, il-Noel Gallia, il-Marlin Farrugia. Fid-diskors tiegħu, Bernard Grech kritika lil Partit Laburista għax kontu jikkritika lill-Unjoni Ewropea. Jippruvaw ibeżżawna mill-Ewropa. Illum ixejru l-bandiera tal-Ewropa. Però fl-istess ħin ma' kull ċans li jkollhom araw l-aħbarijiet fuq l-istazzjonijiet tal-Partit Laburista. Kontinwament jippruvaw kull ħaġa li tiġri iħamġu, ikissru jew jippruvaw juru illi dak li qed jiġri minħabba il-Parlament minħabba l-Ewropa. Din id-dikjarazzjoni Grech qala fl-istess ġimgħa li d-deputat tiegħu Edwin Vassallo ħada qatta bla ħabel kontra Helena Dalli li nediet l-ewwel strateġija tal-Unjoni Ewropea dwar diskriminazzjoni fil-konfront ta' nisa omosessuali fost oħrajn. L-istrateġija tal-Unjoni Ewropea Vassallo sejħilha marxiżmu.